Kif taf il-Griżma tissejjaħ ukoll il-konfermazzjoni. Fil-Magħmudija insirt iben jew bint Alla, imma l-Griżma tgħinek tikber bħala iben jew bint Alla. Hekk ukoll meta twelidt insirt iben jew bint il-ġenituri tiegħek, imma maż-żmien ir-relazzjoni tiegħek magħhom trid tikber mhux tibqa' l-istess bħal meta kont tarbija. Ftakar li fil-konfermazzjoni huwa Alla l-ewwel nett li se jikkonfermak, kienu l-ewwel li qal iva għalik biex twelid int u stajt issir ibnu jew bintu. Fil-Griżma Alla jerġa' jgħid l-iva tiegħu u jikkonferma li int ibnu jew bintu u jagħmlek kapaċi tikkonferma l-fidi tiegħek. Bil-Griżma se jibda żmien għalik fejn int se tagħti xhieda ta' ħajja nisranija quddiem l-oħrajn. Mhijiex ħaġa faċli, imma ħaġa sabiħa u straordinarja. Huwa għalhekk li teżisti drawwa antika fil-Knisja li jkun hemm parrinu jew parrina fil-Griżma. Ġeneralment il-parrinu ma tażlux waħdek imma flimkien mal-ġenituri tiegħek. Ara li jkollok sem fl-għażla u mhux jiddeċiedu ommok u missierek għalik, wara kollox il-parrinu se jkun tiegħek u mhux tagħhom. Naturalment, l-akbar xhieda u għalliema tal-fidi għalik huma l-ġenituri tiegħek u ħadd ma jista' joħdilhom posthom lanqas il-parrinu. Il-parrinu jrid ikunu stess irċieva l-konfermazzjoni, inkella kif se jagħtik xhieda tal-importanza tal-Griżma. Importanti wkoll li tażel lil xi ħadd li f'ħajtu qed jagħti xhieda ta' ħajja nisranija li jħobb lil Alla li hu gburi li hu nisrani. Ma jagħmilx sens li jkun parrinu minn mhux qed jgħix il-wedied tal-Magħmudija, inkella kif se jkun xhud ta' ħajja nisranija għalik. Dan ma jfissirx li għandna niġġudikaw lil ħaddieħor, Alla biss jaf x'hemm fil-qalb tal-bniedem u hu biss jista' jiġġudika. Il-fatt biss li xi ħadd ikun jiġi minnek mhux biżżejjed biex ikun parrinu, lanqas m'għandu jintgħażel għax inkella jieħu għalih jew għax dak għandu minn fejn jagħtini rigal tajjeb, lanqas għax il-ġenituri tiegħek iħossuhom obbligati lejh għal xi ħaġa. Li tkun parrinu hija responsabilità mhux dritt. L-importanti hu li l-parrinu jkun xhud veru tal-fidi nisranija, ikollu fidi li inti tixtieq li jkollok bħala, li jieħu deċiżjonijiet dwar il-fidi u l-ħajja li int ukoll tixtieq tieħu. Għalhekk il-parrinu li se tagħżel se jmur għand il-kappillan u jiddikjara li hu membru fil-Knisja Kattolika li jaċċetta twemmin tagħha li ma jitraskurax it-tagħlim nisrani u t-talb li jirċievi regolarment il-qrar u tqarbin u li jaf bid-dmir tiegħu li jgħinek tikber fil-fidi u tgħix kif għallimna Ġesu. Ibqa' miexi fil-fidi nisranija tiegħek, kun lest li tgħixha b'mod ħaj biex jekk xi darba tintalab tkun parrinu ta' xi ħadd, tkun lest li tagħmel dan billi tagħti xhieda tal-fidi tiegħek.